L-għaqda u l-pożittività tal-Maltin kienu l-fatturi ewlenin li waslu sabiex qamu kontra l-qawwa Ingliża f'Ġunju tal-1919, żewġ fatturi li l-poplu għadu jemmen fihom 100 sena wara u għalhekk dejjem mexa l quddiem. Dan kien il-messaġġ prinċipali tad-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn waqt il-ftuħ ta' wirja fil-bini tal-Parlament li qed jikkommemora l-ġrajiet li seħħew 100 sena ilu. Il-wirja Kulħadd tal-Belt qed tfakkar il-100 sena mill-irvellijiet tas-Sette Giugno u tellet fil-Parlament bħala simbolu tal-ewwel Parlament li fih il-Maltin kellhom sem dak tal-1921. Din il-wirja maqsuma fi 3 partijiet, fl-ewwel biċċa jinsabu dokumenti miktuba minn politiċi u Maltin qabel l-irvellijiet tas-7 ta' Ġunju fosthom ta' Manuel Demek, Nerik Mizzi u ta' studenti universitarji li l-koll qamu kontra l-ħakma Ingliża. Parti oħra turi dokumentarju ta' ġġar eżatt nhar is-7 ta' Ġunju 1919 u l-aħħar parti turi l-konsegwenzi kollha li għaddew minnhom il-Maltin. L-Speaker Anġlu Farrugia qal li l-poplu Malti jirrifletti dak li għadda tul dawn l-aħħar 100 sena fejn ingħata dritt tal-vot lin-nisa u l-irġiel kollha fl-1947. Semma kif fil-Parlament m'hemmx rappreżentazzjoni denja ta' nisa, xi ħaġa li qiegħda fil-fażi finali ta' konsultazzjoni pubblika. Semma wkoll li finqas minn ġimagħtejn ilu pajjiżna kompla jżid l-istorja ta' demokrazija e kif żgħażagħ ta' 16-il sena ivvutaw għall-ewwel darba fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali. L-Speaker innota kif il-medja għandha sehem importanti fid-demokrazija u għalhekk għandha tirrapporta kollox b'mod veritier u onest. Il-wirja Kulħadd tal-Belt ittellet grazzi għal kollaborazzjoni mill-Parlament, mill-Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali u Heritage Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.